Esperjenza unika. Hekk iddeskriva l-mawra tiegħu sa Glasgow Nigel Caruana, iż-żagħżugħ Malti li rrappreżenta lill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ fil-konferenza dwar it-tibdil fil-klima magħrufa bħala COP26. Caruana spjega li kien parti minn diskussjonijiet biex fl-aħħar dikjarazzjoni tal-COP26 tiżdied klawsola dwar il-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ. Fil-konferenza kien hemm il-protesti hemm barra taż-żgħażagħ irrabjati. U mbagħad il-meetings hemm ġew tal-kbarat nies tekniċi negozjaturi jiddeċiedu fuq il-futur tal-pjaneta. U kien hemm jista' dik in-naqas bilanċ ta' żgħażagħ mhux preżenti ġewwa, u l-bejn naħdmu aħna huwa biex nimplementaw dik klawżola fuq iż-żgħażagħ fil-dikjarazzjoni finali ta' COP26. Ħdimna ħafna ma' żgħażagħ oħra barranin barra mill-Ewropa, fl-Ewropa, fl-Asja, fl-Amerika tas-Sud, u ħdimna ħafna biex tiġi implementata fid-deklarazzjoni. Miegħu fi Glasgow kien hemm iż-żagħżugħ Stephen Bajada li spjega li l-mira prinċipali ta' COP26 huwa li jillimita t-tibdil fil-klima għal 1.5 grad. Iżda kull pajjiż għandu l-miri tiegħu. Kull pajjiż għandu dak li jsejjaħ National Determined Contribution. Fil-każ ta' Malta, in-National Determined Contribution tagħna hija -19 sa 2030, u mbagħad net zero sa 2050. Kull pajjiż għandu l-miri differenti tiegħu jiddependi fuq is-sistema soċjali ekonomika tiegħu. Minkejja dan Bajada spjega li ċerti miri li għandhom xi pajjiżi mhumiex biżżejjed u kawża ta' dan il-klima tista' tkompli tisħon bit-3 jew 4 gradi. Dan ħajħalli effetti kbar fuq kemm il-ħajja tiegħi, kemm il-ħajja ta' żgħażagħ Maltin u Għawċin u kemm il-ħajja ta' ħafna nies madwar id-dinja kollha.